Għawdex għandu ammont biżżejjed ta' pannelli li għamlu l-gżira dipendenti ferm aktar fuq enerġija nadifa. Pinijiet fejdin saħansitra taħdem għal kollox fuq dak iġġenerat minn sorsi naturali. Dan tħabbar waqt li tnieta fond ġdid ta' 10 miljun euro li se jkun itqassam motijiet ta' appoġġ lill-familji għall-użu tal-enerġiji rinnovabbli fil-qalba li s-sostenibilità fid-djarhom. Dawn l-iskemi imnedija 2 wara f'sinar huma amministrati bir-regolatura s-servizzi tal-enerġija u l-ilma ir-REWS se jaraw li jiġu installati iżjed sistemi fotovoltaiċi u soluzzjonijiet għal ħażna tal-elettriku. Se jissaħħaħ ukoll iżjed l-aspett ta' użu ta' enerġija rinnovabbli permezz ta' installazzjonijiet ta' aktar batteriji fid-djar anke b'benefiċċju addizzjonali għal familji f'Għawdex. Dan hekk kif kull min jinstalla ħażna tal-elettriku jista' jibbenefika minn żieda flotja li tingħata li se tkun ta' 95% sa massimu ta' 8,550 euro. Fit-tnedija tal-iskemi, il-Ministru responsabbli mis-settur Mirjam Dalli spjegat li dan l-investiment juri l-impenn tal-Gvern lejn ambjent aktar nadif u komunitajiet aktar sostenibbli, inkluż fil-mixja biex Għawdex jiġi dekarbonizzat qabel Malta. Karatteristiċi ewlenin tal-iskema jinkludu feed-in tarif ta' 10.5 ċentesmu għal kull unit għal 20 sena u l-proċess ta' applikazzjoni simplifikat b'approvazzjoni immedjata għall-applikazzjonijiet tal-Parti A. Is-sena li għaddiet konna tajna appoġġ b'saħħtu ħafna sew biex il-familji b'mod partikolari imorru għal rinnovabbli imma anki biex iżidu magħhom il-batterija domestika. Jiġifieri l-batterija li tkun qed taħżen l-enerġija nadifa li dik il-dar tkun qiegħda tipproduċi. Dik il-skema b'saħħitha waslet biex kellna aktar minn 2000 applikazzjoni s-sena li għaddiet biss. U allura ser nżommu dik l-iskema b'saħħitha però rridu li nagħtu għajnuna addizzjonali din id-darba lill-Għawdex. Il-kategoriji inqasmu f'erba' li fosthom l-istidin ta' pannelli b'inverter standard ikollhom 50% tal-ispejjeż koperti sa massimu ta' 2,500 euro għal kull sistema. L-istess għal dawk b'inverter ibridu b'għotja li tkopri sa massimu ta' 3,000 euro għal kull sistema. F'każ ta' inverter ibridu ħażna tal-elettriku, il-Gvern se jkopri 80% tal-ispejjeż tal-batterija fuq infiq sa massimu ta' 7,200 euro u 80% fuq l-ispejjeż tal-inverter sa massimu ta' 1,800 euro. F'każ ta' ħażna tal-elettriku biss, il-Gvern se jagħmel tajjeb 80% tal-ispejjeż tal-batterija sa massimu ta' 7,200 euro. Il-kap eżekuttiv tar-REWS, l-Inġinier Marġon Abela, semma kif l-iskema RES 2024 kienet kruċjali fl-avvanz tal-enerġija rinnovabbli f'Malta, fejn b'aktar minn 2,500 applikazzjoni din l-iskema għenet fl-installazzjoni ta' sistemi fotovoltaiċi u soluzzjonijiet ta' ħażna tal-enerġija b'diversi setturi. Apparti dan kollu, qed tinħareġ ukoll sistema ġdida għal feed-in tariff li tipproduċi benefiċċji għal sistemi fotovoltaiċi ta' 40 kWh. Bil-feed-in tariff tkun ta' 15 ċentesmu kull kWh għal 20 sena u ma tinkludux il-grant. Tkellimna ma' Win Ellul, kap ta' Dipartiment tal-Kompetenza, il-liċenzjar u l-inforzar tar-REWS li qal li fl-investimenti fl-aħħar snin żdiedu u ħallew impatt qawwi fis-settur. L-enerġija flok tiġi esportata lejn il-grid ħatkun qed tiġi storjata fil-batteriji nifisom biex ovvjament tkun qed tintuża fil-għaxijiet fejn is-sistema tal-PV ħatkun mitfija u għaldaqstant l-applikant jew il-beneficjarju jkun qed jikkonsma l-enerġija li hu jġenera matul il-ġurnata tiegħu stess. Il-proċess tal-applikazzjoni tal dawn l-iskemi ġodda wkoll ġie simplifikat biżżejjed approvazzjoni awtomatika għall-ewwel parti tal-proċess u miftuħ għad-djar, organizzazzjonijiet komunitarji u negozji bejn il-25 ta' Frar sa tmiem is-sena jew sakemm jintużaw il-fondi kollha allokati.